Il-White Rocks illum sar sinonimu ma' wedi miksura ta' gvernijiet nazzjonalisti. Iżda l-istorja ta' dan il-post tmur lilhen minn hekk. Ix-xogħol fuq il-bini tal-White Rocks Complex kien beda fl-1960 u ma' żmien saru diversi estensjonijiet. Oriġinarjament kien proġett intis għal ħaddiema tas-servizz Ingliż fl-Armata, imma wara l-għeluq tal-bażi militari l-użu tiegħu inbidel għal wieħed turistiku. Lejn l-aħħar tal-operat tiegħu dan il-kumpless kien amministrat mis-Segretarjat tat-Turiżmu u kien jintuża għal akkomodazzjoni tat-turisti, partikolarment studenti tal-Ingliż. Tul is-snin kien hemm diversi wedi dwar kif dan il-post kellu jkun żviluppat. Wedi li saħansitra jmorru lura għas-sena 1995. Iżda dawn qatt ma mmaterjalizzaw. Forsi l-aktar weda li tiqpa tispikka hija dik tal-kumpless sportiv. Fid-9 ta' Ġunju 2010, l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-eks Segretarju Parlamentari għall-Isport Clyde Pooley kienu ħabbru li mill-White Rocks se jagħmlu villaġġ sportiv u ta' divertiment. Kienu qalu li fih kienu se jiġu malma 40 disċiplina sportiva differenti. Apparti dan il-kumpless sportiv kellu jkun hemm 300 unit residenzjali u lokanda ta' 200 kamra. Dan il-proġett kellu jsir b'investiment ta' 200 miljun euro u joħloq 800 impjieg ġdid. Min dan kollu ma sar xejn u l-espressjoni ta' interess imħabbra t-tnejn hija tama ġdida li dan il-post jinbidel minn post mitluq għal wieħed ta' kwalità.